Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ikkonferma il-qasma li għandu fil-Partit Nazzjonalista u għeddet lil dawk id-deputati nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil biex jagħmlu d-deċiżjonijiet. Il-kap nazzjonalista qal dan f'intervista li kellu l-4 filgħaxija fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Nazzjonalista. Ftit jiem wara li 10 deputati tal-Oppożizzjoni, fosthom Simon Busuttil, marru kontra d-deċiżjoni tiegħu u vvotaw mal-Gvern dwar emendi fil-liġi tal-vjolenza domestika. Minn hawn il-qudiem, kull min qiegħed fil-partit irid jagħmel id-deċiżjoni tiegħu. B'referenza ċara d-deputati nazzjonalisti li fl-aħħar xhur baqgħu maċċettawx it-tmexxija tiegħu fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista, il-kap nazzjonalista wissihom li jekk se jkomplu jeħduha kontra d-deċiżjonijiet tiegħu se jagħlqilhom il-bieb. Dawk li jridu jaħdmu ħajnataw l-ikbar spazju u dawk li ma jridux jaħdmu m'għandhomx l-ispazju fejn jimxu l-qudiem għax mhumiex qed jaħdmu f'interess wieħed illi għandna nibqgħu mixjin lejn wieħed. Saħansitra spiċċa biex akkużhom li qegħdin jaħdmu għall-interess personali tagħhom. Mhux jien ħankun qed nagħmilha d-deċiżjoni. Id-deċiżjoni rid jagħmilha l-individwu, il-persuna li trid tara kull wieħed fil-kuxjenza tiegħu irid jaħdem għall-partit u għall-pajjiż jew għall-interessi personali tiegħu. Intant, matul l-istess programm, il-kap nazzjonalista spiċċa jiddefendi lilu nnifsu mill-akkużi gravi li għamlet kontrih il-blogger Daphne Caruana Galizia, fosthom dawk ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra.